inġbarna flimkien għal din l-akbar ċelebrazzjoni tas-sena li bija nfakru l-istorja ta' mħabba li Alla jgħix mal-bniedem u l-qofol ta' din l-imħabba u Alla permezz tal-qawmien mill-mewt ta' ibnu fejn huwa seħibna miegħu fil-ħajja ta' dejjem. Iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla tissejjaħ fġieli għax hija l-lejla ta' qabel il-festa, il-lejla li fiha nisru mal-mulej biex nirriflettu dwar il-qawmien tiegħu u dak li jfisser għalina. Il-lejla se ngħixu 4 mumenti importanti. L-ewwel isir id-berik tan-nar jinxtel blandun il-ġdid u aħna nieħdu sehem minn dan id-dawl billi nixelu x-xemat li għandna f'idejna. Wara nisimgħu lil Alla ikellimna mill-kotba mqazza, imbagħad ngħaddu għall-liturġija tal-Magħmudija u fl-aħħar nagħlqu bl-Ewkaristija il-ġdida tal-Għid, il-preżenza ta' Kristu rxoxt u ħaj f'nofsna. Dan il-fġieli sejjer jibda billi issa Monsinjur Isqof jinżel flimkien mas-saċerdoti u l-abbatini ħdejn il-bib tal-Knisja fejn hemm in-nar imqabbad. Magħhom iniżlu l-blandun mitfi. Hemmhekk jitbierek in-nar il-ġdid u minnu jinxtell il-blandun li huwa simbolu ta' Kristu, id-dawl veru tagħna. Fuqu jitnaqqax is-salib, l-ittri Alfa u Omega, l-ewwel u l-aħħar ittra tal-alfabet Grieg u wkoll in-numru ta' din is-sena li ninsabu fiha 2026. Imbagħad jitilgħu f'purċissjoni wara l-blandun lill-altar biex imbagħad minn fuq l-ambone Monsinjur Arċipriet ikanta l-innu tal-Exultet li bih jitħabbrilna l-ferħ tal-Għid. Matul din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla sejra tiżżanżan ukoll qudiesa ġdida, kompożizzjoni ta' Mettju Sultana. Wara li jinxtel il-blandun, ser tkanta l-akklamazzjoni id-dawl ta' Kristu u aħna nwieġbu billi nkantaw flimkien inroddu ħajr lil Alla. Mat-tielet akklamazzjoni jinxtelu wkoll ix-xemat li għandna f'idejna, sinjal li aħna wkoll nipparteċipaw mid-dawl ta' Kristu. Nitolbukom sabiex jintfew il-mobiles waqt li nżommu l-ġabra u l-ordni tul iċ-ċelebrazzjoni kollha. Inqumu bil-wieqfa.
il-bira mill-lum, il-bidu it-tnien, l-adfa u l-omega, tiegħu is-sinijiet u l-eternità, lilu kull glorja u seta għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Bil-pjani tiegħu u glorjużi. Iħarisna u jżomna. Risku il-mulej. Amen. Id-dam ta' Kristu li qam mill-imwiet, mill-qalb u l-fewa tagħna ikeċċi id-damijiet.
waqt li nibqgħu bil-wieqfa f'dan il-mument sejjer jitħabbrilna l-ferħ kbir tal-għid permezz tal-innu tal-Exultet li tfisser ifirħu u li permezz tiegħu sejrin infaħru lil Alla għal dak li jagħmel magħna fil-qawmien tal-mulej. L-Ispirit tal-Mulej jkun f'moħħok, f'qalbek u f'ommok biex ixxandar sew il-aħbarijiet tajba tal-qawmien ta' Kristu minnew fl-isem tal-Missier u tal-Ibnu tal-Ispiritu Santu. Amen. Ifirħu l-tajja tal-anġli fis-sema, ifirħu l-għaddejja tal-Alla, ħaddu it-tromba tas-salvazzjoni tagħna u tħabbar ir-rebħa ta' sultan kbir. Difraħu koll art mimlija b'dan id-dawl tal-aġeb u fid-dija tas-sultan ta' dejjem. Ħajara fil-ħolqien kollu li juħeles mid-lamijiet li ħakmuh. Difraħu kollom nal-Knisja mqazza, kollha mżejna bid-dija ta' dawlek sabiħ. U ħajidwu l-ħitan ta' dan it-tempju, bla jattafer tal-poplu miġbur fih. U intom ħut Jeżis li nġbartu għam bid-dija tal-aġeb ta' dan il-mixela. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll nerfaw lubna l-fuq, nerfgħuhom lejn il-mulej. niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewa u xira tassew li b'qalbna u ruħna kollha. Nerfaw leħina biex infarru lill-Alla li ma jidirx, il-missi li jista' kollox, u lil Sidna Ġesu Kristu ibnu l-waħdini. U ħallas għalina lill-Missir Etern id-dejn li kien għamel Adam, u bid-dem għażiż tiegħu li xerret għalina. Ħassar il-kidba tal-kundanna li ħadna fil-bidu.
li namnu l-festa tal-lejt, metan qatel dak il-ħaru veru, li bdemu jikkonsagra l-bibin tal-fidili. Danu għal-lejl li fi zminilu, int ħriġt il-missirietna u li Izrael mill-Eġittu, u għaddejtom fl-inxif mill-bahar tal-qasab. Dan mela u għal-lejl li fit keċċew id-lamiet ta' dnubitna, permezz tal-kolonna tan-nar. Dan u għal-lejl li fid-dinja kollha min jemmen fi Kristu iħaċċat kull rabta zina. Jeħles mid-dalma ta' dnubitu, jikseb il-grazzja u jissieħeb mal-qadisin. Dan u għal-lejl li bi Kristu eret il-jasar tal-mewt u għamre bi fuq is-seta tal-ħażen. Għaliex xejn ma kien jiswilna nitwildu li kieku mbagħad ma nfdejniex. X'jiena tal-ħaġeb oġbok turi mana, x'imħabba wozza li ma bħala biex tajt il-libnek stess għal-mewt, ħalli tibdil il-min kien il-sir. Kem ta' sew ma setax jinħarab id-nub ta' dam biex tħassar bil-mewt ta' Kristu. Xiħtija ħinja kienet la darba stħaq ila fedde kbir bħal dan. Ini tassew dan il-lejl li ju għadu sarja fissija u il-wat talaw min ta' Kristu mill-imwiet. Dan u għal-lejl li fuq kiteb, il-lejl jiddi bħal binar, u il-lejlu dawla li jafi laxħatijaj. Jalla mela bil-misteru ta' dan il-lejl għaddis, jinqeret il-ħazen titnaddaf kull ħtija. Jissaffa kull min waqaf id-dnub, jimtela bil-fer kull min mnikket, tixxejjen il-mibeda, titnissel l-għada fil-qlub, u jitċekken kull minu gburi. Brata ħajra l-grazzja ta' dan il-lejl, il-għamela missir għaddis. L-offerta solenni ta' dan il-blandun mamul mixema ta' naħal. Din l-offerta edha tagħmillek il-Knisja mqazza permezz tal-ministri tagħha bħala sagrifiċċju ta' tifħir ta' filgħaxija. Aħna jissarafna x'inhu l-messaġġ ta' dan il-blandum mixolġi Alla b'nar iħeġġeġ. Nar li għat li tqassam f'ħafna il-sna, id-dija li għati ma naseċej. Għalix u jieħu l-għawat jom ixem għamdeweb, li jinnaħlawhom ħadmet biex minnu sar dan il-blandun. Xlejl ta' bil-ħaħini meta l-wejjex tas-sema jingħaddu ma tal-art. Dak li hu ta' ma dak li hu tal-bniedem. Għalhekk mulejn nitolbuk biex dan il-blandun ikkonsagrat f'ġieħ ismek, jibqa' jerezza l-aħħar bla eda id-lamid ta' dan il-lejl.
Inti l-qob bħala fwiħa ħelwa qudiemek, ħajsir ħaġa waħda ma' dawl ta' sema. Ja Alla l-kewba da filgħodu, xin jizbaħ issibu għadu jaqbad. Dik il-kewba li ma tejbħat, jiġifieri Kristu ibnek. Li mela mill-imwiet, xeret id-dawl wislim fuq il-bnedmin kollha. U issa jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda u nitfu x-xemat li għandna f'idejna. Issa ser nagħtu bidu għal liturġija tal-kelma ta' Alla u nisimgħu 7 siltiet mill-Kotba Mqazza, kollha mit-Testament il-Qadim. Ħuti Jeżis, aħna tajna bidu solenni għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-lejl qaddis. Ejjew issa ninġabru f'qalbna ħalli nisimgħu l-kelma t'Alla. Indawru ħsibijietna fuq dak kollu li fl-imgħoddi Alla għamel biex isalva l-poplu tiegħu u kif fl-aħħar batilna lill-ibnu biex jifdina u nitolbu biex dan l-emir ta' salvazzjoni li hu lejl tagħna Alla jwasslu sal-aħħar bil-fidwa sħiħa. L-ewwel qari huwa r-rakkont tal-ħolqien li jfakkarna fi sbuħija li fiha Alla għamel il-ħolqien. Nisimgħu. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art, u kienet l-art taħwit u baħ, u id-dlam kien fuq wiċċ l-abissi u fuq wiċċ l-ibħra kien jittajjar l-Ispirtu ta' Alla. U qal Alla, ħajkun id-dawl, u d-dawl sar. U ra Alla id-dawl li kien tajjeb, u Alla feret id-dawl mid-dlam. U d-dawl Alla semmih jum, u d-dlam sejjaħlu lejl. U dalamu sebaħ l-ewwel jum. U qal Alla, ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret ilma minn ilma. U Alla għamel il-medda u feret l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. U l-medda Alla semmija sema, u dalam u sebaħ it-tieni jum. U qal Alla, ħajinġemew naħa waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif. U hekk sar. U sejjaħ Alla l-inxif art, u l-ġema tal-ilma sejħilha baħar. U Alla ra li kollox kien tajjeb, u qal Alla, ħatnibbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija, siġar li jagħmlu l-frott biż-żerrija, ġo fih skont għamlietom fuq l-art. U hekk sar. U nibtet l-art il-ħaxix, ħaxix li kien jagħmel iż-żerrija skont għamlietu, u siġar jagħmlu l-frott biż-żerrija skont għamlietu. U ra Alla li kien tajjeb, u dalamu sebaħ it-tielet jum. U qal Alla, ħajkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex jifirdu il-jum il-lejl u jkunu sinjali tqassim ta' żminijiet, tal-jiem u ta' snin. U jkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex idawlu l-art, u hekk sar. U għamel Alla iż-żewġ imnariet il-kbar, l-imnara l-kbira biex triġi l-jum u l-imnara żgħira biex triġi l-lejl u l-kwiekeb. U Alla qiegħdhom fil-firxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jiriġu l-jum u l-lejl u jifirdu id-dawl mid-dlam. U Alla ra li kien tajjeb, u dalamu sebaħ ir-raba' jum. U qal Alla, jiżżed l-ilma b'kotra ta' ħlejjaq ħajjin u jittajru it-tjur fuq l-art fil-wasa ta' smewiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru li bihom miżewt l-ilma skont ġenshom u t-tajr bil-ġwienaħ skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb, u berrikom Alla qalilhom weldu u oktru u imlew l-ilma tal-ibħra u joktor it-tajr fuq l-art u dalamu sebaħ il-5 jum. U qal Alla, ħatnissel l-art ħlejjaq ħajja skont ġenshom, bejjem tad-dar annimali li jitkaxkru u bejjem selvaġġi skont ġenshom, u hekk sar. U għamel Alla l-bejjem selvaġġi skont ġenshom u l-bejjem tad-dar skont ġenshom u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u x-xbija tagħna u
u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq ġbijietu, fuq ġbija tal-Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikom Alla u qalilhom, nislu u oktru, u imlew l-art u aħkmuha, u saltnu fuq il-ħut tal-baħar, it-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frod biż-żerrija. Dawn kollha jkunu Alla għajxin tagħkom. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxxu fuq l-art li fihom nifs il-ħajja nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar Alla għajxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u ara kollox kien tajjeb ħafna. U dalhom sebaħ is-sitt jum. U hekk tlestew is-sema u l-art bit-tamir kollu tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel u waqaf fis-seba' jum mix-xogħol tiegħu li kien għamel. Il-kelma tal-Mulej. Bitjiba tal-Mulej mimliha l-art. Flimkien? Bitjiba tal-Mulej mimliha l-art. Sewaj il-kelma tal-Mulej, kollox bil-fedelta u għamel, u jħobb id-dritt u sewa. Bitjiba tal-Mulej mimliha l-art. Bitjiba tal-Mulej mimliha l-art. Bil-kelma tal-Mulej saru smewit u b'nifs fammu t-tiżjin kollu tagħhom. Bħal fġara l-mijiet ġabar u l-ibħra kbar f'imħażen. Bitjiba tal-Mulej mimliha l-art. Jien il-ġens li l-Mulej huwa Alla tiegħu, il-poplu li huwa għażel b'wirtu. Mill-għoli ta' smewiet iħares il-Mulej u jara l-bnedmin kollha. Bitjiba tal-Mulej mimliha l-art. Ruħna tixxenna għall-Mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun Mulej jitjiba tiegħek fuqna kif fik it-tama tagħna. Bitjiba tal-Mulej mimliha l-art. Bitjiba tal-Mulej mimliha l-art. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, li tqassam borni tal-għaġeb l-emejjel tiegħek. Għamel li l-mifdijin tiegħek jifmu li l-ħolqien fil-bidu tad-dinja ma kienx emej laqwa fil-kobor minn dak li sar fil-milja ta' żminijiet bis-sakrifiċċju tal-Għid tagħna li hu Kristu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Is-sakrifiċċju ta' Iżak minn missieru Abram huwa xbija profetika tal-mewt ta' Kristu li waslet mhux għall-mewt imma għall-ħajja fil-milja tagħha. Nisimgħu.
Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Fil-bidu f'dak iż-żmien Alla ried iġarrab lil Abram u qallu: Abram, u hu wieġbu, hawn jien. U qallu: Aqbad il-libnek il-waħdini li inti tħobb lil Iżak u mmur lejn l-art ta' Morija u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. U Abram bakkar mas-sebħ, xett il-ħmar tiegħu, ħadd nejn mill-qaddejja tiegħu u lil Iżak. Qatta l-ħatab għas-sagrifiċċju tal-ħruq u qam u telaq lejn il-post li qallu bih Alla. Fit-tielet jum Abraham rafa' għajnejh u lemaħ il-post mill-bogħod. U Abraham qal l-qaddejja tiegħu: Oqgħodu hawn bil-ħmar u jien u żagħżugħ immorru sa hemm u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. U Abraham qabad il-ħatab għas-sagrifiċċju, qabbih fuq Iżak ibnu, ħa f'idejh in-nar u s-sikkina u telqu tnejn flimkien. U Iżak qal lil Abraham missieru: Missier, dak wieġbu, hawn jien ibni. U Iżak qallu: Hawn huma n-nar u l-ħatab, fejn hu l-ħarruf tas-sagrifiċċju tal-ħruq? U Abraham wieġbu: Alla jaħseb hu għall-ħarruf tas-sagrifiċċju ibni. U baqgħu sejrin it-tnejn flimkien u waslu fil-post li kien semmilu Alla. U hemm Abraham bena l-artal u firex il-ħatab fuqu. U rabat lill-ibnu Iżak u qiegħdu fuq l-artal fuq il-ħatab. U Abraham mettidu u qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U se jaħlu l-anġelu tal-mulej mismewietu qallu: Abram, Abram. U dan wieġbu: hawn jien. U qallu: la tmiċċ idejk fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara, għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma ċaħadtnix minn ibnek il-waħdini. U Abram rafa' għajnejh ta' ħarsa madwaru u ra muntun warajh maqbut minn qrunu fil-frijej. U Abram mar u qabad il-muntun u offrih b'sakrifiċċju tal-ħruq minflok ibnu. U Abram semma dak il-post Jahwe Jira, jiġifieri il-mulej jipprovdi, kif għadu jingħad sal-lum. Fuq il-muntanja Jahwe Jira, il-mulej jipprovdi. U għattini darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ l-Abram mismewiet u qallu: naħlef fuq ruħi, oraklu tal-mulej, la darba int għamilt ħaġa bħal din u ma ċaħatnix minn ibnek il-waħdini, jien imbirkek żgur u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar. U nislek qatt jiret il-bibien tal-edewwa tiegħu u jidbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-li smajt minn kelmti. Il-kelma tal-mulej. Harisni Alla, għax fik jien nistkan. Flimkien? Harisni Alla, għax fik jien nistkan. Mulej, inti s-sem tal-wirt wisq tiegħi, inti żomm f'idejk xortija, inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Harisni Alla, għax fik jien nistkan. Ek tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismu wkoll jisriħ fil-kwiet, għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Harisni Alla,
għax fik jien nistken. Int tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-amintek. Ħarisni Alla għax fik jien nistken. Ħarisni Alla għax fik jien nistken. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. O Alla missier il-fidili tiegħek, inti xxerret il-grazzja tal-adozzjoni u tkattar mad-dinja kollha l-att tal-uliet skont il-weda tiegħek bil-misteru tal-għejd li l-qaddej tiegħek Abraham tagħmlu kif ħliftlu missier il-ġnus. Għati lill-poplu tiegħek li jwieġbu kif jixraq għas-sejħa tiegħek bi Kristu Sidna. F'dan il-lejl ser niftakru fil-ħelsien tal-poplu ta' Alla mill-jasar tal-Eġittu u l-modija tiegħu mill-baħar tal-qasab għax dawn huma ġrajiet ta' salvazzjoni. Nisimgħu. Qari bil-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal il-Mosè: għax issejjaħ lili. Għejt lill-Uliet Iżrael jerfgħu it-tinet tagħhom u jitilqu. U int għolli l-ħatar tiegħek u mitt idek fuq il-baħar u forqu. Uliet Iżrael mbagħad jaqsmu fin-niexef f'nofs il-baħar. U wara jien imwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farun u l-eżerċitu tiegħu kollu bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jien il-mulej meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farun bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad l-Anġlu Talla li kien miexi quddiem it-tinet ta' Iżrael telaq u mar warajhom u l-kolonna ta' sħab minn qudiemhom marret għaddiet warajhom u ġiet bejn it-tinet tal-Eġizzjani u t-tinet ta' Iżrael. Kien hemm li sħaba u dlam u għadda l-lejl bla ma ħadd minnhom seta' jersaq wieħed lejn l-ieħor. Mosè mett idu fuq il-baħar u l-mulej reġġa' lura l-baħar b'riħ qawwi mill-vant matul il-lejl kollu. U l-baħar ixxotta u l-ilmijiet inferqu. Mbagħad Uliet Iżrael daħlu fin-niexef f'nofs il-baħar. L-ilmijiet kienu għalihom qishom ħitan fuq il-lemin u fuq ix-xelluk. L-Eġizzjani marru warajhom u daħlu f'nofs il-baħar u żwiemel kollha tal-Farun, il-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Fis-saħra ta' filgħodu, il-mulej minn ġol kolonna tan-nar u sħaba xeħed ħarsa fuq it-tinet tal-Eġizzjani u ħarbathom. U xekkel ir-roti tagħhom u bidbatija setgħu imexxuhom. U imbagħad l-Eġizzjani bdew jgħidu: ħanaħarbu minn quddiem Iżrael għaliex il-mulej qiegħed jiġġieled kontra l-Eġizzjani. Il-mulej qal il-Mosè: mitt idek fuq il-baħar u l-ilma jerġa' lura fuq l-Eġizzjani bil-karrijiet u r-rikkieba tagħhom. U Mosè mett idu fuq il-baħar. U ma sbieħ il-jum il-baħar reġa' lura fejn kien qabel u l-Eġizzjani huma jaħarbu sarbu ruħhom fih. Hekk il-mulej gerbibhom f'nofs l-ilma. L-ilmijiet reġgħu lura u werqu l-karrijiet u r-rikkieba tal-eżerċitu kollu tal-Farun li kienu ġejjin warajhom fil-baħar. Anqas wieħed ma baqa' minnhom u Uliet Iżrael għaddew fin-niexef f'nofs il-baħar u l-ilmijiet kien għalihom bħal ħitan, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Dakinhar il-mulej salva lill-Iżrael minn l-Eġizzjani
u Izrael ra l-Eġizzjani mejta fuq xatt il-baħar. Ra Izrael kull ma għamel il-mulej lill-Eġizzjani bil-qawwa ta' driegħu u beża il-poplu lil mill-mulej u wemmen fil-mulej u f'Mosè il-qaddej tiegħu. U mbagħad Mosè flimkien ma' għoliet Izrael għandna dillanja lill-mulej u qalu: Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħiħ. Flimkien. Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħiħ. Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħiħ. Zwimel u rikiba għattabom il-bahar. Għawiti u għanjiti il-muleja li jasari salvazzjoni. Dan u Alla tiegħi u li l-unfaħar, Alla ta' missiriti u li l-unolli. Flimkien? Nanni li l-mulej għax tkabbar bisħiħ. Il-mulej gwerrir Jahwe ismu, l-imrikeb tal-farawn u qawwitu tefaħħom fil-baħar, l-aħjar fost il-gwerriera tiegħu, f'baħar il-qasa parraqhom. Flimkien? Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħiħ. Melaħom l-irdum bħal ġeblan nislu fil-qih, lemintek mulej sebħet fil-qawwa, lemintek mulej tfarrak il-għadu. Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħiħ. Lil-poplu tiegħek intwasslu tħawlu fuq il-muntanja l-wir tiegħek, l-imkien mulej li int għamiltu għamartek, il-maqdes sidi li ħejjew idejk, il-mulej jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħiħ. Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħiħ. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. O Alla, fid-dawl tal-patt il-ġdejt, int fissirtilna leġubijiet li għamilt mal-poplu tiegħek fil-patt il-qadejm u rejtna kif il-baħar tal-qasab u għaxbija tal-fonti tal-Mamudija u kif il-poplu ta' Izrael meħlus mill-jasar tal-Farawn u għadel misterjuż tal-poplu nisrani. Għati l-virtu tal-fidi l-ġnus kollha biex jiksbu l-privileġġi tal-poplu mażul tiegħek tal-imoddi u jitnislu mill-ġdejt bl-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna. Iżajja jitkellem mill-belt ta' Ġerusalem mibnija mill-ġdid wara l-eżilju ta' Babel. Din hija xbija tal-Knisja, il-poplu talla li wara li jixxerred bidnub reġa' ġabar familja waħda. Nisimgħu. L-arus tiegħek il-ħalliq tiegħek, Jahwe tal-eżerċti jismu, il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael, Alla tal-art kollha jissejjaħ. Iva, bħal mara mitluqa u mdejqa f'qalba sejjaħlek il-mulej. Bħal mara mitluqa f'żożita, jgħid il-mulej Alla tiegħek. Għal ftit jien tlaqtek, imma bimħabba bla qies jien nerġa' niġbrok.
Fis-saħna tal-korla ħbejt wiċċi għal ftit minnek, bimħabba ta' dejjem inħenna lik, jgħid il-mulej il-feddej tiegħek. Dan għalija bħal fi żmien Noe, meta ħlift li l-ilma ma jerġax jarraq l-art. Hekk naħlef issa li ma nisħonx aktar għalik u lanqas ma nċanfrek. Jistgħu jitħarku l-muntanji, jiteżżu l-għoljiet, imma mħabti minn miegħek ma titħarrikx, u s-slim tal-patt tiegħi ma jiteżżix, jgħid il-mulej li jħenna lik. Makusa mħabta mill-irwiefen mara bla faraġ, jien inqiegħed il-ġebel tiegħek fl-ifjantajn u l-pedamenti tiegħek biż-żaffir. Nagħmel l-amberżuni tas-swarek tar-rubini u bwiebek tal-karnubli u d-dawra tas-swar tal-ħaġar prezzjuż. U liedek il-koll ikunu malma mill-mulej, kbir għad ikun ġid u liedek. Fuq sis il-ġustizzja titwaqqaf, il-bot mit-takis, għax m'għandekx miex tibża, u l-bot mit-twerir għax ma jersaqx lejk. Jekk jaħbtu għalik ma jkunx minni, min jaħbat għalik jaqa' quddiemek. Il-kelma tal-mulej. Nollik mulej għax fajtni. Flimkien? Nollik mulej għax fajtni. Nollik mulej għax fajtni u ma ferraħx l-edewa tiegħi bija. Mulej tellajt li mill-mewt lir-ruħi, ħlisni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Nollik mulej għax fajtni. Għannu lil-mulej ħbib tiegħu, faħru l-isem imqaddes tiegħu, għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda qomor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi l-ajjat ta' fer. Nollik mulej għax fajtni. Ismani mulej u ħenna lija, kun mulej lajnuna tiegħi, int bdilt fi sfin l-għali tiegħi, mulej Alla tiegħi, infaħrek għal dejjem. Nollik mulej għax fajtni. Nollik mulej għax fajtni. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, kattar fġieħ ismek in-nisa li jintwet lil missirijietna għal fidi tagħhom. Żid l-attawliet il-weda bl-adozzjoni qaddisa biex il-Knisja tara li ġa seħħet biċċa kbira minn dak li l-qaddisin tal-imoddi emnu li żgur kellu jseħħ il-qudiem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-profeta Iżajija jagħmel sejħa maqanqla biex noqorbu ħalli nieħdu sem fis-salvazzjoni li kisbilna Kristu. Nisimgħu. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej, intom li bikom laċ, ejjew għall-ilma, intom ukoll li m'għandkomx flus. Ejjew ixtru kulu b'xejn, imbit u ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxabbax. Isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen wersqu lejja, isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex isseħħu l-favuri weda lil David. Ara jien qedtu xut fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli. Int ġens li ma tafx bih issejjaħ, ġens li ma jafukx jiġru lejk. Minħabba fil-mulej Alla tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael,
għax lilek żejjen bil-ġieħ. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu ssibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femitu. Ħajjerġa' lura għand il-mulej u jħenna lih għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom u triqat tiegħi mhumiex triqatkom. Oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma ola smewwiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqat il fuq minn triqatkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jiġġaluha tnissel u tnibbet u tagħti iż-żerrija lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Flimkien? Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Ara la salvazzjoni tiegħi, jien nitamaj ma jkollix mniex nibsa, għax qawwiti u għaniti u l-mulej, għalija sari salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Roddu ħar lil-mulej sejħu ismu. Arfu lil-ġnus l-emejjel tiegħu, xandru l-ismu għafiloli. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħan jint li tammar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun ta' salvazzjoni. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, int waħdek it-tama tad-dinja. Fom il-profeti tiegħek ħabbart minn qabel il-ġrajja tas-salvazzjoni li qed isseħħ illum. Ħares lejna bisliem u qawwi x-xewqat tal-poplu tiegħek, għax ħadd mill-fidili tiegħek ma jimxi l-qudiem fit-tajjeb jekk ma tnebħux int bil-grazzja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Ilejtu għal-festa ta' min jerġa' lura f'dar il-missier li minna konna tbedna bidnub. L-Ispirtu Santu li hu l-erf ta' Alla jenna f'dan. Nisimgħu.
Qari mill-ktieb tal-profeta Baruk. Isma' Iżrael, il-kmandamenti tal-ħajja. Għatu widen, talmu l-erf. Għala Iżrael, għala tinsab fl-art l-edewwa tiegħek. Għala qiegħed tixjieħ f'art barranija. Għala inti mniġġes mal-mejtin, magħdud fost dawk li jinżlu f'ih l-art. Int twarrabt mill-lajn tal-erf, li kieku mxejt fi triq ta' Alla kont tkun tgħix fi sliem għal dejjem. Tgħallem fejn hemm l-għaqal, fejn hemm il-qawwa, fejn hemm id-den, biex f'ħin wieħed tara fejn hemm it-tul tal-omor u t-tul tal-ħajja, fejn hemm id-dawl għall-għajnejn u s-sliem. Imma min kixef fejn jinsab l-erf u min daħal fl-imħażen tiegħu. Imma dak li jaf kollox jaf fejn hu l-erf, għax sabu bid-den tiegħu. Dak li ħejja l-art għal dejjem li mlija bil-bejjem li jimxu fl-art u li jibgħat id-dawl u dan imur, isejjaħlu u jisma' minnu mried. Jiddu l-kwiekeb qassiesa fosthom kollha ferħana u jsejħilhom u huma jwieġbu hawn aħna. Jiddu ferħana għal dawk li jagħmilhom. Dan huwa Alla tagħna, ħadd ma joqgħod ħdeh, u sab it-triq kollha tal-erf u taħ lil Ġakob, il-qaddej tiegħu, u lill-Iżrael, il-maħbub tiegħu. Imbagħad l-erf der fid-dinja u għammar fost il-bnedmin u ktieb il-kmandamenti ta' Alla u l-liġi li tibqa' l dejjem. Kull min iħarsu jgħix, dawk li jħalluh imutu. Erġa' lura Ġakob u ilqa' l-erf, imxi lejn id-dija ta' dawlu, titlaqx il-glorja tiegħek lil ħaddieħor, lanqas ġieħek lil ġenż barrani. Ħinja aħna Iżrael, għax dak li joġob lil Alla kien marra flinna il-kelma tal-mulej. Għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien? Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti il-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu il-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwar l-għajnejn. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-biża' tal-mulej sinċir u jibqa' l dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msettqa għal kollox. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Eżes mid-deb l-aktar fin, oħla mill-għasel u mill-qtar tax-xeda. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu, o Alla, indejjem tkabbar il-Knisja tiegħek billi ssejjaħ għal ħdana ġnus ġodda. Fil-ħnina tiegħek żomm taħt il-ħarsin tiegħek lil kull min jitnissel mill-ġdid fl-ilma tal-magħmudija bi Kristu Sidna. Amen.
Ezekiel iħabbar it-tiġdid sħiħ li wettaq Alla fi Kristu, tant li minn qalb tal-ġebel ser jagħtina qalb tal-laħam. Nisimgħu. Qari mill-ktieb tal-profet Ezekiel. Ġietni l-kelma tal-Mulej u qalli, o bniedem, meta d-dar ta' Iżrael kienu għadhom farthom huma tebbewa bl-inġieba tagħhom u bemilhom. U jien ferrajt ilti fuqhom minħabba fid-demm li xerdu fl-art u minħabba flidu li bihom ċabsu l-art. Xerritthom fost il-ġnus u huma xterdu mal-artijiet. Għamilt ħaq minnhom skont imġibithom u skont riqathom. Meta marru fost il-ġnus, kull fejn marru kasbru ismi l-qaddis. Hekk li n-nies bdew jgħidu għalihom, fem dan hu l-poplu tal-Mulej li kellhom joħorġu minn artu, imma jien bżajt tal-ism il-qaddis li wliet Iżrael kasbru fost il-ġnus fejn marru. Għalhekk għejdilhom lid-dar ta' Iżrael, dan jgħid Sidi l-Mulej, mhux minħabba fikom sejjer nagħmel dan, dar Iżrael, iżda minħabba f'ism il-qaddis li intom kasbartu fost il-ġnus fejn mortu. Jien inqaddes ismi l-kbir, mkasbar minnkom fost il-ġnus, li f'nofshom kasbartuh. U l-ġnus ikunu jafu li jien il-Mulej, meta nuri qdusiti fikom quddiem għajnejhom, oraklu ta' Sidi l-Mulej. Meta noħodkom minn fost il-ġnus, nġma'kom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom f'artkom. U nrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tniġġis kollu tagħkom, mill-liedu li kollha tagħkom insaffikom. U nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida qiegħed inqiegħ fikom u nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam floka. U nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żżommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom. U tagħmlu fl-art li tajt il-missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jien Alla tagħkom. Il-kelma tal-Mulej. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Flimkien. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Oħloq fija qalb safja, o Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minn l-ispirtu qaddis tiegħek. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni. Il-midinbin nagħlem triqatek u l-ħatjin jerġgħu lura. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Għax lilek ma jogħġbukx is-sagrifiċċju. Nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqahomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobbina ma twarrabix, o Alla. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Wara l-mixja tas-salvazzjoni li provditilna l-kelma talla, issa ser nagħtu bidu għall-Ewkaristija tal-Għid. Iċ-ċelebrant ser jintona l-glorja, l-innu ta' tifħir lill-Alla, akkumpanjat mid-daqq tal-qniepel b'sinjal ta' ferħ. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, iqaf magħna aħna u niċċelebraw il-misteri tat-tiba kbira tiegħek li inti turina. Sawwab l-ispirtu tiegħek tal-adozzjoni biex taħlaq mill-ġdejt lil popli l-ġodda
li ser jitnislulek mill-fonti tal-Magħmudija u bil-qawwa tiegħek wettaq dak li ser nagħmlu aħna għaddejja li tiegħek b'Ġesu Kristu Sidna li hu l-bidu ta' kollox u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla inti ddawwal dan il-lejl li żjed qaddis bis-seb tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Qajjem fil-Knisja tiegħek l-ispirtu ta' adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ u fil-ġisem u naqduk fis-safa ta' qalbna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. San Pawli ħabrilna li l-mamudija għaqditna ma' Kristu li miet u rixoxta u daħlitna fil-misteru tiegħu ta' salvazzjoni u ta' rabta ma' Alla. Nisimgħu. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Romani. Ħuti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar, il-mewt ma għadix taħkem fuqu. U li miet mid-darba għal dejjem għad-dnub u issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Issa nqumu bil-wifqa għal kant solenni tal-Alleluja wara li għal 40 jum tar-Randan ilna mċaħdin minna. ħajidvi dan il-kant u jħabbar ma' kullimkien il-qawmin għal ħajja l-ġdida li kisbilna Kristu. Wara jitħabrilna l-Vanġelu tal-qawmin tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. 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 Faħru lil-mulej għaliex hu tajjeb, għax it-tiba tiegħu għal dejjem. Ħajjgħidu li t'Iżrael għal dejjem it-tiba tiegħu. Flimkien? Alleluja, alleluja, alleluja. Il-leminija tal-mulej il-fuq marfawa, il-leminija tal-mulej għamlet wejjeġ tal-aġeb, mammuċi ma nibqa neħx, winħabbar l-mejjel tal-mulej. Flimkien? Alleluja, alleluja.
الجبلة لوربو البنية صارت الجبلة الشوكة بالصحة المولي سهتان حاجة العجب في عينينا فلمكن هللويا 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 In mulejmakum. Umjekukol. Arim il-aħbarijiet tajba skont San Mattew. Gloria lilek, mulej. Meta għadda s-sibt maż-żerniet tal-ewwel jum tal-ġimgħa, Marija ta' Magdala u Marija l-oħra marru jaraw il-qabar. U wara inħasset teżżiża kbira għax niżel anġlu tal-mulej mis-sema u resaq igerbe bil-ġibla u qgħad bil-qiegħda fuqha. Id-dejra tiegħu kienet bħal berqa, il-bisu abjad bħas-silġ. Bil-biża tiegħu l-assisa qabdithom roda u saru qishom mejtejn. Iżda l-anġlu qabad u qal lin-nisa: tibżgħu xejn intom, għax jiena naf li qegħdin tfittxu lil Ġesu li kien imsallab, mhuwiex hawn għaliex qam kif kien qal. Ejja waraw il-post fejn kien qiegħed. U marru malajr jgħidu lid-dixxipli tiegħu: qam mill-imwiet u waraw huwa sejjer il-Galilija qabilkom, taraw hemmhekk, araw qedtulkom. Dawk telqu malajr minn ħdejn il-qabar kollhom biża' u fer kbir u marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu. U wara iltaqa' magħhom Ġesu u qalilhom: Islim għalikom. Huma resqu lejh, qabdulu riġlejh u nxteħtu qudiemu. Imbagħad Ġesu qalilhom: tibżgħu xejn, morru waslu l-aħbar lil ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija, lili jarawni hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. Min minnkom xi darba mar l-art imqazza jġib quddiem għajnejh il-qabar ta' Kristu. Bħallhom fil-velja tal-għejd, id-djaknu l-ewwel li jagħmel jidħol fil-qabar u jxandar il-Vanġelu ta' dik is-sena, fil-każ ta' din is-sena l-Vanġelu li għadna kif smajna ta' San Mattew. Imbagħad 4 djakni imorru fl-4 punti fl-4 tirjieħ tal-Bażilika tal-qabar ta' Kristu. U jikkantaw u jgħajtu u jxandru mal-4 tirjieħ tad-dinja, kull wieħed minnhom wieħed mill-Vanġeli. San Mattew, San Mark, San Luqa u San Ġwan. Biex kulħadd jisma' din l-aħbar, għax kulħadd għandu bżonna din l-aħbar, mhux aħna biss li nemmnu, imma n-nies tad-dinja kollha għandhom bżonn it-tama ta' ħajja li ma tintemx, għandhom bżonn it-tama tal-qawmien.
il-ħajja kollha tagħna kieku jkollna niġbru l-istress, il-problemi, d-diffikultajiet f'kelma waħda, nistgħu ngħidu li jinġabru kollha fil-biża' mill-mewt, kollha kemm huma. Il-biża' mill-mewt. Bħalli kieku fil-qalb tagħna Alla kiteb diġà ix-xewqa, iċ-ċertezza tal-qawmien. Aħna maħniex magħmulin biex nintemmu, maħniex magħmulin biex immutu. U għalhekk dan il-jum jew aħjar dan il-lejl għalina hu l-qofol u l-essenza. Fil-ħajja tagħna matul il-mixja ta' ħajjitna, il-kol kemm aħna għandna ġranet importanti. Il-ġurnata tal-gradwazzjoni, il-ġurnata tal-birthday, il-ġurnata ta' żwieġ, tat-tieġ, il-ġurnata ta' meta ħadna promotion. Għaliex għax dawn jiġbru fihom biċċa storja kbira minn ħajjitna. Jekk il-gradwazzjoni tant snin ta' studju impenn, jekk promozzjoni tant snin ta' ħidma, tant snin ta' xogħol. Imma dan il-lejl jiġbor fih is-sens tal-ħajja kollha tagħna. Dan il-lejl jiġbor fih l-istorja kollha ta' ħajjitna. Kieku ma jkunx dan il-lejl, il-ħajja tagħna kollha kemm hi ma tagħmilx sens, m'għandix sinifikat. Imma kif se niltaqgħu mal-irxoxt? Għax mhux biżżejjed li nkunu nafu li Ġesu irxoxta. Jekk ma niltaqax miegħu jien, jekk ma nagħmilx esperjenza tiegħu ħajjien f'ħajti, tibqa' aħbar sabiħa li nixtieqha, ngħixha b'nostalġija kbira u forsi nammira u nara fl-oħrajn, imma ma ngħixiex bl-esperjenza personali tiegħi. U għaw il-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu tal-lum ma jirrakkontax bis-storja imma jgħinna lil kull wieħed u lil kull waħda minna insiru parti minn din l-istorja. Kif jirrakkonta l-qawmien il-Vanġelu tal-lum? Mhux faċli tirrakkonta din l-esperjenza hekk qawwija. Għaliex? Għax Ġesu mhux miet u reġa' ħaj il-ħajja li kellu qabel, reġa' ħa l-istess ġisem li kellu qabel, kif nistgħu aħna b'xi mod nimmaġinaw anke fl-istatwi. Il-ħajja illi ħa Ġesu wara l-mewt tiegħu fil-qawmien tiegħu hija ħajja mimlija bid-divinità. Hi ħajja li tmur lilien mill-kriterji tagħna, tmur lilien mill-kategoriji tagħna, miż-żmien u mill-ispazju. Il-ġisem li jieħu fuq Ġesu hu ġisem divin, hu ġisem illi huwa imur lilien minn dak li aħna nistgħu nimmaġinaw jew naħsbu. Allura kif San Mattew jispjega din ir-realtà, din il-verità? Kif nistgħu nifhmuha ftit jew wisq aħna u kif nistgħu ngħixuha f'ħajjitna? Jippreżenta lil dan l-anġlu, angelos. Il-kelma angelos, anġlu, tfisser dak illi jitkellem f'isem xi ħadd ieħor. Dan l-anġlu mhux għajr l-istess kelma ta' Alla. U din il-kelma ta' Alla tiġi u tkisser din il-blata. Tiġi u toħloq terremot. Terremot f'dan il-qabar, tafos f'dan il-vojt. Il-kelma Griega użata tfisser vojt. U dan l-anġlu meta jiġi bil-kelma ta' Alla fuq dan il-vojt joħloq terremot. Meta jiġi bil-kelma ta' Alla li Kristu rxoxta, li Kristu qam, dawn in-nisa li marru ifittxu l-mejjet u ma sabuħx, qegħdin tfittxu lil dak illi juħaj fost il-mejtejn mhux qiegħed hawn, joħloq terremot fihom l-ewwel qabel kollox. Kif il-kelma tal-Alla tal-lejla tixtieq toħloq l-ewwel qabel kollox terremot fina. Terremot f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Aħna maħniex iddestinati biex nispiċċaw, biex nintemmu. Aħna imsejħin minn Alla. Permezz tal-ħolqien u permezz tal-mamudija tagħna, illejla għandna wkoll esperjenza tal-mamudija, ta' din it-tarbija. Aħna msejħin biex ngħixu il-ħajja kollha tagħna miegħu, il-ħajja kollha tagħna ma' Alla. U din kienet l-aħbar illi l-anġlu tal in-nisa u qalilhom żewġ affarijiet importanti. Qallhom li mhux hemm, imma qallhom ukoll li għandhom imorru jħabbru. Dik il-kelma li semgħu li mhux hemm li juħaj iridu jmorru jwassluha lil ħutu. U għaliex importanti dan il-messaġġ tal-anġlu? Għax propju huma sejrin fit-triq biex iwasslu l-aħbar li semgħu lil ħutu, lill-apostli, lid-dixxiepli. Propju dak il-ħin jiltaqgħu ma' Ġesu ħaj. U din għalina hija riċetta, għalinu programm ta' ħajja. Kif nistgħu niltaqgħu aħna ma' Ġesu ħaj?
Meta aħna nwasluh, meta aħna din il-kelma li smajna, din il-kelma li qed waslilna l-Knisja llejla, nippruvaw nwasluha lill-oħrajn, nippruvaw ngħixuha. Dak il-ħin aħna nistgħu niltaqgħu ma' Ġesu kif iltaqgħu dawn in-nisa. Jiltaqgħu miegħu u Ġesu x'jgħidulhom lin-nisa? L-istess kliem li qalilhom l-Anġlu. Għax l-Anġlu u dak li jitkellem f'isem Ġesu u dak li jitkellem f'isem Alla. Morru l-Galilija, hekk qalilhom Ġesu. Però qabel Ġesu qalilhom xi ħaġa sabiħa immens. Ifirħu, dik il-kelma islim għalikom hija ħajrete bil-Griek. Ifirħu. Għaliex ifirħu għax jien ħaj u jekk jien ħaj intom ukoll se tgħixu minkejja l-problemi, d-diffikultajiet, it-trabil kollu li taqgħu miegħu fil-ħajja. Aħna msejħin għat-tama, aħna msejħin għal-fer, ifirħu u dawn in-nisa x'jagħmlu? In-nisa jaqbdulu saqajh lil Ġesu jgħidilna l-Vanġelu. Xi ġifieri? Jimxu warajh, jaqbdu l-passi tiegħu, ikunu dixxipli tiegħu, ma jħalluhx, ma jafdawx. Hekk aħna nistgħu niltaqgħu ma' Ġesu ħaj. Meta aħna nagħmlu l-esperjenza ta' dak li jitlobna fil-Vanġelu u nħossu, m'hemmx għalfejn jiġu l-oħrajn jgħidulna. Inħossuha ġo fina, nikkonvinċu rwieħna weħidna illi jekk Ġesu dak li qalilna nagħmluh inwettquh, aħna nmissu, aħna nduqu mill-ħajja tiegħu, mill-ħajja ta' dejjem tiegħu, mill-ħajja tiegħu mqajjem irxuxtat. Aħna wkoll ngħixu l-esperjenza tiegħu mqajjem meta ngħixu l-Vanġelu. Imma hemm kelma oħra li jagħmlu dawn in-nisa u nispiċċa bija. Dawn in-nisa jinżlu jadurawh. 3 affarijiet u ma 3 azzjonijiet li lilna jenuna nagħmlu esperjenza ta' Kristu ħaj. L-ewwel qabel kollox nisimgħu l-kelma u nwasluha. Bħal mamlu dawn in-nisa, morru wasluha lil ħuti. It-tieni, din il-kelma mhux biss nisimgħuha u nwasluha, imma wkoll nippruvaw ngħixuha. Morru l-Galilija, inkun il-Galilija qabilhom. X'għamel il-Galilija Ġesu? Il-Galilija priedka, il-Galilija ġabar id-dixxipli miegħu. Il-Galilija għamel l-esperjenza tal-ewwel komunità, tal-ewwel dixxipli. U t-tielet verb, it-tielet azzjoni hija li aħna ninżlu nadurawh lil Ġesu, li aħna nmorru nqimuh lil Ġesu. Dak li nagħmlu kull darba li niġu hawnhekk, kull darba li niġu fil-Knisja, kull darba li niċċelebraw l-Ewkaristija. Il-mulejja tina li dawn it-3 azzjonijiet tan-nisa isiru azzjonijiet tagħna b'tali mod li aħna nagħmlu esperjenza ħajja diretta fuq il-ġilda tagħna, fuq il-persuna tagħna tiegħu ħaj. U din l-aħbar ma tibqax aħbar vojta. Ma tibqax aħbar li forsi ħadd ieħor kuntent bija. Aħna smajnija imma nibqgħu intellgħu nniżlu hux veru jew le. Imma ssir verità li tinfluwenzalna l-ħajjitna. Billi nwasslu l-kelma tiegħu li nisimgħu. Billi nimxu warajh din il-kelma li pruvaw nwettquha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U billi nadurawh, billi nħobbuh kif jagħmlu dawn in-nisa, billi niltaqgħu miegħu b'mod speċjali fl-Ewkaristija. Il-mulejja tina verament li ngħixu din il-velja mhux illum biss, imma ħajjitna kollha. Issa sejrin nagħtu bidu għal-liturġija tal-Mamudija permezz tal-kant tal-letanija tal-Qaddisin. Wara jitbierek l-ilma li fih ser titgħammet it-tarbija Alessia Attard Buttigieg. Matul kif ukoll is-saċerdot ser ibierek lil djarna f'dan iż-żmien tal-Għid. Wara mbagħad issejr il-Mamudija. U tiesis, ejjew ninaqdu qalb waħda u bit-talb tagħna inqawwu t-tama ta' din oħtna biex issa li ser titnissel mill-ġdid bil-Mamudija Alla l-missier li jista' kollox fil-ħnina tiegħu jagħtiha kull għajnuna meħtieġa. Bil-wieqfa. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina.
Qadisa Maria Om Allah, San Michael, Angeli Adisa Allah, San Juan Battista, San Joseph, San Pietro, San Paul, Sant'Andrea, San Juan, Santa Maria Maddalena, San Stefano, Sant'Ignazio d'Antiochia, San Laurenz, Santa Perpetua o Santa Felicita, Santa Agnese, Sant'Ursola, San Girgor, Sant'Uistin, Sant'Atanasio, San Basilio, San Martin, San Benedetto, San Francisco, San Domingo, San Francisco Saverio, San Juan Maria Vianney, San George Preca, Santa Catarina da Siena, Santa Teresa da Gesù, Beato Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, Intom Addis Incollata alla, Urini Namana, Min Goldeni, Min Goldno, Mil Meutadeyem, L'incarnazioni tiec, bil meuti laumin tiec, l'Spiritus Santo imsawapuna, Dimbin, Atil il-din il-mażula tiegħek, itnissi l-ġdid bil-grazzja tal-Mamudija. Ġesu iben tal-ħaj, Kristu ismana, Kristu il-qattal b'tana,
U Alla, qawwa li ma narawix blajnejn tal-ġisem, intamel leġubijiet bis-sagramenti tiegħek. Ħafna modi ħejjejt l-ilma li inti ħlaqt biex juri l-grazzja tal-mamudija. Fil-bidu tad-dinja l-ispirtu tiegħek infirex fuq l-ilmijiet biex minn dak iż-żmien stess l-ilma jieħu fih innifsu l-qawwa li jqaddis. Fl-ilma tad-dilluvju intajtna sinjal ta' twelid ġdid. Fl-ilma tad-dilluvju intajtna sinjal ta' twelid ġdid biex bil-misteru tal-istess ilma jinqerdu drawwiet ħżiena u jitnislu drawwiet it-tajba. Inta għaddejt il-uliet Abram fl-inxief minn nofs il-baħar tal-Qasab biex il-poplu tiegħek meħlus mill-jasar tal-Farawn ikun xbija minn qabel tal-poplu Muhammad. Ibnek Ġesu Kristu, wara l-mamudija tiegħu minn Ġwanni fl-ilma tal-Ġordan, kien ikkonsagrat minnek bil-Ispirtu Santu. Waqt li imdendel mas-salib ħareġ minn ġenbu ilma mħallat bid-dem u wara li qam mill-imwiet ordna lid-dixxipli tiegħu qalilhom morru għalmu l-ġnus kollha u għamduhom b'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Ħares mela mulej lejn il-Knisja tiegħek u iftħilha lajn tal-mamudija. Għamel li dan l-ilma jilqa' fih il-grazzja ta' ibnek mill-Ispirtu Santu biex il-bniedem li jintħlaqtu xbija tiegħek jinħasel minn kull tindejs ta' dnub permezz tas-sagrament tal-mamudija u mill-ilma u l-Ispirtu Santu jirxoxta bħala ibnek ġdejt tiegħek. Nitolbuk mulej bil-qawwa tal-Ispirtu Santu permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna tinżel fl-ilma ta' dan il-fonti ħalli daw kollha li bil-mamudija jindifnu fil-mewt ta' Kristu iqumu miegħu għal ħajja ġdida u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eżis ġenituri u parrini. Eżis ġenituri u parrini. Bis-sagrament tal-mamudija Alla fl-imħabba tiegħu se jagħta ħajja ġdida mill-ilma u l-Ispirtu Santu lil din iċ-ċkejkna li intom ġibtu biex titgħammed. Intom mela għandkom tfittxu li trabbuha fil-fidi biex din il-ħajja li sejra tieħu minn Alla ma tittifes qatt mitnu imma tibqa' tikber dejjem fiha. Għalhekk jekk intom imqanqlejn mill-fidi tagħkom u tinsabu lesti li tilqgħu fuqkom dan id-dmir, ftakru fil-mamudija tagħkom. Iċħdu l-dnub u stqarru l-fidi f'Ġesu Kristu li l-fidi tal-Knisja li fija jitamdu ċkejknin. Eżjes, tiċħdu intom l-xitan, Iva, liċħan. Tiċħdu l-emil kollu tiegħu, Iva, liċħan. Tiċħdu tlellejx firaħ kollu tiegħu, Iva, liċħan. Temnu intom falla l-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, Iva, nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marija Verġni bata miet difnuh għam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-Missier, Iva, nemmen. Temnu fl-Ispirtu Santu fil-Knisja Mqadsa Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra tad-Dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem, Iva, nemmen. Eżis, din hi l-fidi tagħna. Din hi l-fidi tal-Knisja
li aħna niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu Sidna. Tridu intom li Alessia, Marajja u Ġowen tirċievi il-mamudija fil-fidi tal-Knisja li aħna l-kol flimkien magħkom għadna kemm stqarrejna. Alessia, Marajja, Ġowen, jiena nagħmdek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla li jista' kollox, Missier Sidna Ġesu Kristu li ħelsek mitnub u tak ħajja ġdida fil-Knis, membru fi Kristu saċerdot u hekk Alessia, int sirt ħolqien ġdejt u lbist lil Kristu. Qis li din libsa bajda tkun għalik sinjal tad-dinjità tiegħek, bl-għajnuna u l-eżempju tal-ġenituri tiegħek u ta' qrabatek, żomma fuqek bla teba sal-ħajja ta' dejjem. Sejrin issa mill-ġdid jerġgħu jinxtelu x-xemat. Nibqgħu bil-wieqfa. Ejjew issa nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna billi nġeddu l-wediet li għamilna fil-mamudija tagħna. U wara ċ-ċelebrant ser jgħaddi u jroxx l-ilma fuq kulħadd waqt li nagħmlu fuqna is-salib, is-sinjal tas-salib. Ħuti eżies, bil-misteru tal-għid aħna ntfinna ma' Kristu fil-mamudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Issa li temmejna tħejja tagħna matul ir-Randan imqaddes, ejjew inġeddu l-wedijiet tal-mamudija tagħna li bihom darba ċħadna lix-xitan u l-emir kollu tiegħu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu fil-Knisja imqazza Kattolika. Għalhekk
Tiċħdu intom li dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wliet Alla. Tiċħdu lil qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx aktar fuqkom. Tiċħdu lix-xitan li jqanqal u jħajjar dnub. Temnu intom f'Alla l-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marja Verġni li bata u miet u difnuh li qam minn bejn l-imwiet u li qiegħed fil-lemin tal-Missier. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisejn, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Alla li jista' kollox, Missier Sidna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħna wkoll il-maħfra ta' dnubietna, iħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Fil-waqt li jitraxxax lil ma fuqna nagħmlu s-sinjal tas-salib. nitfu ix-xema. F'dan il-lejl għaddej sħuti Jeżis nitolbu lil Alla l-Missier li jista' kollox biex lejt il-kbir ta' ibnu l-waħdini iwassal fina u fid-dinja kollha grazzja u għena. Għall-Knisja mqazza tiegħek biex dejjem tiġġedded bil-grazzja tal-lejt imqaddes nitolbu. Ismana li tolbuk mulej.
Għal dawk li f'dan il-lejl ħadu l-mammudija f'diversi postijiet fid-dinja biex jimxu dejjem aktar il-qudiem fil-fidi u fl-imġiba nisranija, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li għandhom fidejhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu dejjem dak li hu ta' ġita għalina, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħutna li jimmarkati bis-siġil tal-fidi fil-mamudija telqu qabilna mimlijin bit-tama tal-qawmien, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex nibqgħu dejjem inħarsu l-wedijiet li għamilna fil-mamudija tagħna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Alla, li bil-qawmin ta' Kristu tajtna ħajja l-ġdida, wettaq fina l-misteru tal-ħnina tiegħek u fit-tiba tiegħek isma' t-talb tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Sejrin ngħaddu għall-aħħar parti ta' din iċ-ċelebrazzjoni li hija l-Ewkaristija l-ġdida tal-Għid. Kristu huwa ħaj u qed jgħix magħna u minn hawn ftit ieħor se jkun magħna wkoll fl-Ewkaristija biex nieħdu sehem mill-ikla tiegħu. Nibqgħu bil-wieqfa sakemm jittellaw l-offerti.
qumu bil-wieqfa. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmu lejn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir il-glorja ta' Jesmu. Aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mazza kollha tiegħu. Il-qani tolbuk mulej it-talb tal-poplu tiegħek flimkien mal-offerti ta' dan is-sagrifiċċju li kien mibdi bil-misteru tal-Għid u għamel li l-istess sakrifiċċju ikun ilna ta' għajnuna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzuħajr li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġij tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħa kbar aħna nxandruha f'dan il-lejl li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Missier ħanin, mitċokon tagħna nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sakrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika, għatija slim, ħarisa, aqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Ljun 14, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli,
u ma l-isfijiet kollha li jħadnu u jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dan kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sakrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma wires u it-tal u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem, ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis tal-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-imwiet, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġini Marija, om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-Arustaħa San Ġusepp u tal-apposti u l-martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija, Ġakbu, Ġwanni, Tumas, Ġakbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krizogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom, inna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll fisem dawk li joġbok tnissel mill-ġdejt mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubithom kollha. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfien ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Birek o Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa, qaddisha, ilqaħħa biex issejra lina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu. U għaw lil-lejl qabel ma bata ħajl-ħobs f'idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Refajnejh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox. Raddek il-ħajr birek qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażejs f'idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Reġa' ratt il-ħajr birek tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej, aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Noffru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna vittma safja
qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tiba u sliem, il-qaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustija Kabel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tasliem. Ħenna lihom mulej, wagħti lilhom u lil dak kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u sliem. Lilna wkoll mitimbin għaddejja tiegħek nittamaw fil-kotra tal-ħina tiegħek għatina sem fix-xirka tal-qaddisin, apostlu martri tiegħek. Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Ignazio, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita u Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia u Anastasia, u l-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek. Bi Kristu sidna bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu timliħ bil-barka dibirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għadu il-paċi li xulxin.
Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu imqajjem mill-imwiet, dan hu dak li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejn. Wasalna għal mument ta' tqarbin. Illum it-tqarbin se jsir kemm bil-ħobs ikkonsagrat kif ukoll bl-imbit ikkonsagrat. Kulħadd jitqarben fl-eqreb post biex nevitaw id-diżordni u hekk it-tqarbin isir bil-ġabra li tixraqlu. Nemnu bisħieħ li ser nirċievu l-ġisem l-xuxtat tal-Mulej Ġesu li jagħtina l-ħajja ġdida.
Nitolbu xerret fina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek u bħalma tmajtna bis-sagrament tal-għid, hekk ukoll fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu il-koll qalb waħda bi Kristu Sidna. Ippermettu li f'din l-okkażjoni nwassal l-awgurju fissimkom il-koll lilek Eċċellenza, nawgurawlek lejt qaddis memli bil-fer ta' Kristu l-Xoxt, minwaslu anka lilkom membri tal-Kapitlu tal-Katedral, eżis saċerdoti, u lilkom il-koll membri tal-komunità u insara li nġbarna għal din il-verja qaddisa. Jalla l-fer ta' Ġesu il-Xoxt isaltan fi qlubkom, fi qlubna matul is-sena kollha. Infakkar li għada fil-Quddisa tal-10, l-Quddisa tal-familja, nġabru fl-imkien, fit-tmiem il-Quddisa jitbirku jitqasmu l-figolli li tfal preżenti u wara jkollna manifestazzjoni l-istatwa ta' Kristu l-Xoxt akkumpanjata mill-soċjetà u l-banda Leone. Nitolbu l-barka tal-Alla. Għazissar Ċipriet, nixtieq jien ukoll nagħti l-awguri lilek lill-kapitlu ta' dan il-katedral li jinġabar hawnhekk jitlob għad-djoċesi kollha kemm hi u nestendi wkoll l-awguri tiegħi lilkom, lill-familjari tagħkom ma' speċjali hemmhekk fejn hemm id-batija, fejn hemm il-mart, fejn hemm id-diffikultajiet, fejn il-lejla forsi hemm nies li mhux se jorqdu minħabba l-inkwiet. Kristu l-Xoxt jalla jidħol fil-qlub u fil-moħħ tagħna l-koll u jagħtina l-paċi u s-serenità tiegħu. Lilkom li nġbartu hawn illum għal din il-festa solenni tal-għid, Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu u fil-ħnina tiegħu iħariskom minn kull tiġrib ta' dnub. Amen. U li ġeddidkom għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' ibnu l-waħdini mill-imwiet iwettaqkom fit-tama fil-ħajja bla tmiem. Amen. Palma fakkartu bil-ġabra il-passjoni tal-mewt u issa qed tifirħu bil-festa tal-għid, iwassalkom ukoll il-mulej bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għen għal dejjem fis-sema. Amen. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom dejjem. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja.